Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk madwar dan l-artal biex niċċelebraw fl-imkien l-Ewkaristija. Llum il-liturġija tkellimna dwar it-trasfigurazzjoni ta' Ġesu, din il-bidla ta' Ġesu. Imbidel. Ġesu dejjem jibqa' li jkun, imma ippermetta li l-apostli jarawh kif verament hu. Anke lilna Ġesu jinvitana biex narawh kif inhu. Imma ovvjament għandu bżonn l-għajnuna tagħna. Aħna wkoll irridu nkunu u rridu narawh kif inhu. Għalhekk bi preparazzjoni dell-Ewkaristija llum ser nofruha b'ringrazzjament tal-intenzjoni tal-familja Papu Kassar. Nippreparaw irwieħna sewwa u kif jixraq billi nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena bnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla fit-traduzzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini jinti s-saħħa il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' missirijietna b'mod tal-aġib u rejt minn qabel kif aħna nsiru tas-sew u liet adottivi tiegħek. Għamel aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jissoqilna nsiru werrieta miegħu. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li jwallhom jekk jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Xtejn nfakkarkom li l-ġabra tal-lum se tkun biex jitħallas id-dar tal-irtiri tas-Santwarju. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Jien Daniel, kont għadni qed inħares meta tqegħdu xi tronijiet u wieħed xieħ fl-omor għad bil-qiegħda. Il-bies huwa abjad silġ u xuxtu bajda suf. Ilsna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qudiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh. U 10,000 ta' għaxriet ta' eluf wieqfa qudiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba nfetħu. U billej der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej mis-sħab tas-sema li baqa' sejjer sa xieħ fl-omor u resquh qudiemu u taw ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u rsin. Ħakmiet u ħakma l-dejjem li ma taddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Ngħidu flimkien il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħabu dlam madwaru
is-sewwa u l-ħaq is-sisin ta' tron tiegħu, ngħidu flimkien il-mulej is-saltan u l-fuq mill-art kollha. Bħax-xemgħa jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smawwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebb tiegħu, ngħidu flimkien mulej is-saltan u l-fuq mill-art kollha. Għax int mulej, int l-għoli, il-fuq mill-art kollha. Ola ħafna mill-allat, ngħidu flimkien il-mulej is-saltan u l-fuq mill-art kollha. Qari mit-tieni jittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta għarrafnilkom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħa minant Alla l-Missier ġieħ u sebħ u leħen mit-tron glorjuż instema' jgħid għalih: dan hu ibni il-għażiż tiegħi li bih jiena nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja imqazza u hekk għadna mwettqa aħjar il-kelma tal-profeti. Tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għalija. Hi bħal fanal li jagħti id-dawl f'post mudlam sa ma jibda jbeġbex il-jum u f'qalbkom titla' il-kewba ta' filgħodu. Il-kelma tal-mulej. Danu ibni il-għażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. 6 jiem wara Ġesu ħa miegħu lil Pietru, lil Ġakbu u lil ħuh Ġwanni. Telaħħom fuq muntanja għolja weħidhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabeż Pietru qal lil Ġesu: mulej kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem sħaba kollha dawla għattitu. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: dan hu ibni il-għażiż li fih ħsibt l-għaxqa tiegħu, isemmew lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq lejhom messhom u qalilhom: qumu la tibżewx. U ma refu għajnejhom u ma raw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. U ma neżlejn minn fuq il-muntanja Ġesu ordnalhom u qalilhom: tajdu lil ħadd din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Knisja llum tatina dan il-Vanġelu, dan naqraw ukoll, ma nafx tiftakrux, naqraw ukoll fil-żmien ir-Randan. It-trasfigurazzjoni ta' Ġesu dan il-fatt ġara propju ġimgħa qabel ma Ġesu ġem sallab u Ġesu tbiddel quddiem l-apostli propju għalhekk biex huma ma jitilfux il-fidi. Fi kliem ieħor
Ftit kienu dawk in-nies li raw il-Ġesu kif raw dawn it-tlet apostli, ftit. Toddhom fuq subajk Mosè, fuq il-muntanja, meta ħal komandamenti, u San Pawl forsi, waqt it-triq kien sejr Damasku. Li tara lil-Alla fil-glorja tiegħu bidillek ħajtek. Però fuq il-muntanja deru wkoll Mosè u Elija. Mosè jirrappreżenta l-liġi, tinsewx li Mosè ħal komandamenti ma tella, u Elija jippreżenta il-profeti dawk li ħabbru il-miġja ta' Ġesu, jiġifieri skont il-Lut jippreżenta l-Antik Testament. Però dan smajnieh kemm il-darba fuq dan il-Vanġelu. Jiena nixtieq nkellimkom fuq xi ħaġa oħra, imma rrid tinfakkarulkom biex inżommuh bħala background ta' dak li ħanejt, għax importanti. Żewġ affarijiet importanti fil-Vanġelu tal-lum li jiswew għal ħajja tagħna, il-Vanġelu jridu naqrawh u naddattawh għal ħajja tal-lum. Alla rrid jurihom minnu u Alla għadu sal-lum irrid juri lill-poplu tiegħu minnu, lilna irrid jurina minnu. Fl-Antik Testament Alla kien xi ħadd il-bogħod, ħadd ma jista' jmissu, aqqas biss kienu jistgħu jgħidu ismu. Min hemm ġej l-ewwel kmandament la semmix li sem Alla fil-batal ta'. Laqqas biss kienu jazzardaw qas fit-talb ta'. Ma kienu jazzardaw u semmu ismu. Kienu jgħidulu Jahwe, dak li hu. Għalhekk ikrah meta wieħed jidajta. Ikrah għaliex lil min iktar inħobbu f'ħajjitna il-min tagħna kollox nkasbruh, imma dak ħaġa oħra, għalli ma nieqfux fuq dan. U Alla x'għamel fl-Antik Testament kien xi ħaġa l-bogħod li anke biex iħarsu leh kienu jgħattu wiċċhom. Imma Ġesu Alla qal, Ġesu kien għadu ma ġiex fina, Alla qal kif dan il-poplu jista' jħobbni jekk ma jafnix. Ejdu li intom, kif jien nista' nħobb il xi ħadd jekk la nafx ismu, laqgħat rajtu, tgħidli fader, hemm dik il-persuna toqgħod f'dak it-tali pajjiż tħobbha jew tħobbu. L-ewwel ħaġa li ħansaqsi, imma x'ismu jew x'isimha? X'sura għandha? Araw Ġesu kemm jimxi magħna ta' allura qal Ġesu Alla il-Missier qal ħanibgħat il-libni. Inteħ isir bniedem bħalhom għax l-aktar mod biex jarfuh irid tkun bniedem bħalhom, jitkellem bħalhom, jiekol bħalhom. U jista' jgħidilhom jien min jien, fil-fatt irrivelalna li Alla li kien wieħed u Alla Trinitarju wkoll. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu. Fil-fatt Ġesu qalilna, jiena bagħtni l-Missier. Jiena għandi Missier li jħobbkom, bagħtni biex ngħidilkom min hu. U issa nibagħtilkom Difensur, Spiritu Santu biex tifhmu dan kollu. Ġifieri Ġesu Alla rrid li aħna nkunu nafu min hu. Żewġ affarijiet importanti fil-Vanġelu tal-lum. Mela Alla dejjem rrid jurina min hu, għadu jrid jurina min hu. Imma hemm id-disponibilità tagħna wkoll. Jiena jista' jkun hemm xi ħadd irid iħobbni u jien nirrifjuta li jsir jaf min jiena biex iħobbni. Int meta tintaqa' ma' xi ħadd u tipprova tifhem tistax tħobbu jew lex tgħidlu ejja mmur nieħdu kafè, ejja mmur nieklu. Anke fin-namur hekk jiġri. Li konna ngħidulu tagħmel dejt, illum ma nafx għadhom x'jagħmlu dejts issa x'illum inbidlet id-dinja, imma tagħmel dejt jiġifieri ħadd tmur tiltaqa' ma' persuna biex tara min hi u tara tistax tkun il-persuna ideali għalik. Issa Ġesu jipprova jiltaqa' magħna. Fil-fatt l-apostli kultant taqs jgħidilna ta' meta jrid jiltaqa' magħna, kieku l-apostli qabel ma tellahom fuq il-muntanja qallhom isma' ħan nittrasfigura ruħi, ħan inbidel, ħan nurikom verament min jiena. Kieku ma naħsibx li kienu jitelgħu b'xi ħarqa biss, billi kienu sajjieda naħseb hekk kienu jitelgħu jaf kif kienu libsin. Kieku kienu forsi jippreparaw ir-rwieħhom, jirranġaw ix-xahar u d-daqna. Għax qed ngħidilkom dan jiena. Il-Alla mhux raw biss dawn, imma dak id-dawl qawwi għadda minn ġafihom. Daħal ġal qalb tagħhom. Bidlilhom ħajjithom. Aħna meta niġi niltaqgħu ma' Ġesu, kif qed niġi jiena? Qed niġi b'dik it-trasparenza
li dak il-Alla naraħ u d-dawl tiegħu jgħaddi minn ġafija. Tant għadda minn ġafijhom li Pietru l-għonet tajjeb naqraw, għax aħna kultant taqas nindunaw, it-tieni lezzjoni ma nafx indunajtux. It-tieni lezzjoni għax dawn ma kienux qed joħolmu ta' fuq il-muntanja, fil-fatt Pietru jikkonferma din il-ġrajja fit-tieni lezzjoni meta jgħidlek rajna bajnejn aħna stess il-kobor tiegħu. Meta hu ħa minant l-missier ġieħu seb u leħen mit-tron glorious nistema jgħidilna dan u ibni l-għażiż tiegħi li beħ jien nitaxxa. Aħna smajna dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza. Din it-tieni lezzjoni. Xi dan ma kienx qed joħlom. Imma Ġesu ma qallhomx ridhom ikunu disponibbli. Issa aħna kemm qed inkunu disponibbli biex nisemgħu l-Alla meta niġu l-Knisja. Qed nippreparaw irwieħna, nilbsu mhux il-libsa dejn ta' qed ngħid imma qed nibnu protezzjoni biex Alla ma jarax minn aħna verament. Meta niġu quddiem Ġesu biex nitolbu, qed inħalluh jarana kif aħna. Aħna kultant lil Ġesu għal-volja Alla jara kollox, imma Ġesu jirrispettana ħafna u ħobbna. Għalhekk hemm bżonn ngħidulu x'qed inħossu. Għax Alla mhux invażiv, mhux ħajjidħol ġa qalbek mingħajr ma tħalleh int. Għax min jirrispettek jagħmel. Allora kultant aħna nibżgħu ngħidulu li minn aħna għalkemm hu jaf. Issa jekk smajtu d-diskorsi tal-Papa f'dawn il-jumejn li żgħażagħ u ħadd pjaċir nisimgħu jgħidha x'inġel ippretkajta din u tatni kuraġġ. Alla li jenna jħobbna hekk qallhom li żgħażagħ kif intom. Toħodux taraw id-dnubiet li qed iġorru magħkom, toħodux taraw il-piżijiet li qed iġorru magħkom, ejjew ħdejn Ġesu kif intom. U mbagħad inħallu f'idejh li jirranġa dawk l-affarijiet. Issa aħna meta niġu l-Knisja niġu bl-inkwit kollu tagħna. Niġu bit-batijiet kollha tagħna. Fiżiċi tal-familja, tal-ulied, tax-xogħol. Imma jekk ħanibqgħu nżommuhom fina, Alla dak id-dawl tal-Alla mhux ħajgħaddi minn ġo fina. Xi niġu l-Knisja l-affarijiet ngħidulu mulej dawn f'idejk issa. Irrid inkun trasparenti. Irrid li dak id-dawl tiegħek tat-trasfigurazzjoni jgħaddi minn ġo fija. Ibiddilli ħajti. Ma nafx kellkom xi darba esperjenzi tidħol il-Knisja jkollok ħafna tbatijiet, issub ruħek quddiem Ġesu sakramentat, tibki bikja u titfa' kollox f'idejh. U tħoss ċertu serenità. Alla dan li jrid minna. Alla jrid li aħna ninżew biex ngħidlek b'mod metaforiku ħwejjiġna dak il-maskri li jkollna. Dak li aħna biss nafu min jien, Vince Pavia biss jaf minnu Vince Pavia. Kemm nagħmlu maskri barra. U l-Ġesu kultant ma ngħidlux mulej jiena midneb. Tiftakru dik il-parabola ta' dak il-midneb laqat wara, għallhom mulej jien midneb dan għandi x'nofrilek, hekk iriedna Ġesu. U li ġej ħabbat fuq sidu jien nisma' l-quddies nagħmel il-karità. Ġesu jgħidilna mar id-dar maħfur aktar dak li kien trasparenti. Kif qed niġi l-Knisja jiena? Qed ninża il-maskri li nġor miegħi kullimkien, qed inkun jiena stess, qed inħalli l-Ġesu id-dawl ta' Ġesu fl-Ewkaristija jgħaddi minn ġo fija biex itini dak is-serħan, il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Kma nagħmlux dan eżiskuti, anke meta nirċievu l-Ġesu, dan nagħmluh billi nafdaw fih, nintelqu f'idejh. Tant kien miġnun Pietru, xirrali l-Ġesu kif inhu, għallu niblu t-tliet asħasef fl-Apostli, f'Ġwanni u f'Pietru, għallu nibnu t-tliet għalik għal Mose u għal Elija, u ma kienu ħajibqgħu barra fuq il-muntanja għal xita u l-ksieħ. Għara kemm hekk irridu nkunu aħna li ma nibqgħux naħsbu fina xi naraw il-Alla. U nispiċċa għax waqt li kont nipprepara għax jiena mill jiġru minn Alla dawn l-affarijiet jiena nħobb naqra l-arti u kont qed infittex fuq artist qed insemmija din issa fil-pritka. Amerikan jismu Edward Hopper u dana fin-1960 pittura. U rajt xi ħaġa fuq u mort fit-tixta fuq l-internet. Ta' 5 min-nies qegħdin għax-xemx.
żewġ nisa u 3 irġiel fuq dawk id-dek sem. U jiena xirrajta din qed naqra stramba din. Qegħdin jixxemxu jew qegħdin għax-xemx u libsin bil-ġlek, bil-qalziet, biż-żarbun, il-mara bil-kappell, saħansitra anke xalba għandha. U hekk ħsibt qed kultant aħna l-Knisja mmorru bħal dawn in-nies. Irridu li d-dawl tal-Alla jidħol fina u nibqgħu libsejn qed dan ir-ritratt din il-pittura għandha xi ħaġa stramba. Kif tmur tixxemmex jew għax-xemx li jibes isek sejra għat-tiġ. Inti jekk trid ix-xemx issaħħnek u tieħu santen illum noqogħdu attenti jagħmlu l-protection ovvjament, imma jekk ix-xemx tirċievi il-vitamin D mix-xemx ma tridx tmur bl-ilbiż. Saħna l-istess meta niġu l-Knisja. Għax rajtu tajjeb dal-eżempju, rridu ninżew il-maskri, rridu ninżew dak li forsi jfixkilna l-intaq ma' Ġesu, il-mibeda lejn ħudna, il-ġlit li għandna ma' ħudna fuq il-wirt, l-ejra. Kma ninżewx dawn, niġu l-Knisja, nirċievu l-Ewkaristija, ma dak id-dawn ma jippenetrax, dak id-dawn ma jbiddillix qalbi. Jien dan li nixtieq li tfisser it-trasfigurazzjoni. It-trasfigurazzjoni ta' Ġesu, Ġesu jrid jurina minnu, imma aħna wkoll irridu nkunu lesti li nilqgħu dan id-dawl qawwi ħirx mill-qalb ta' Ġesu biex ibidlilna ħajjitna. Għalhekk nitolbu lil Ġesu f'din il-ġurnata hekk biex jatina din il-grazzja. Morru fittxuha dik il-pittura. Ħatarawa, veru hekk laqtitni. U tkunu tafu kull darba tiftakru li quddiem Ġesu għandna mmorru kif aħna bid-djufija kollha tagħna bħalma qalilna l-Papa, bħalma qal iż-żgħażagħ. Imbagħad Ġesu ibiddilkom hu. Tinkwitawx kif ħadd inbidlu u Alla li jbiddel il-qlub, mhux aħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Numu bil-wieqfa ħalli flimkien nistqarru dak li nemmnu billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed missi li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mlej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmi u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni. U talbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-telet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tela-s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Bis-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. Impoġġu t-talb tagħna fih dan il-mulej li hu s-Salvatur l-għajnuna tagħna. Nitolbu għall-Knisja sabiex tkompli twassal il-kelma ta' ibnek lil kull bniedem nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin li jinsabu fil-Portugal u għaż-żgħażagħ kollha tad-dinja tal-jum dinji ta' żgħażagħ sabiex jarfu verament li fi Kristu jsibu l-ferħ u l-paċi vera nitolbu. Nitolbu għall-mexxejja tal-pajjiżi biex jaħdmu verament għal waqfien minn kull gwerra biex il-popli jgħixu fis-sliem nitolbu. Nitolbu għalina l-kol sabiex narfu nażlu żmien li fih nistgħu ninaqdu mal-mulej u nħallu d-dawl tiegħu jidħol fil-qalb tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Omna Marija inti tbirek il-familji tagħna u tagħti l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk li jieħdu ħsiebhom nitolbu. Fġieħ ħabtek mulej Alla tagħna, ilqa' talb wenna biex ħajjitna tkun dejjem imdawla bid-dija ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
benedetto sei tu, itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Qaddes mulej id-doni li qegħdin nofrulek f'ġieħ trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-sebt tiegħu naddafna minn kull teba ta' dnub bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Nisuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irridulek ħajr bi Kristu Sidna. U wera l-glorja tiegħu qudiem xhieda magħżula u mela bdija qawwija u sabiħa il-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna biex is-salib ma kienx ta' tfixkejla għad-dixxipli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kellha sseħħ il-milja tagħha il-glorja tal-Aġeb li deret tiddi fir-ras tagħha Kristu nnifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq din l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek u ngħidu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' Qudusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex miraj ħibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġa rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajr biex oġbuk tilqana quddiemek biex naqduk u miċċekontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omma Alla Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Franġisk missierna u l-qadisin kollha li jgħixu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħareġ leħtijietna, żars lej il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, nagħtu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf Talla. Dan u dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu Jesna.
U Ġesu nitolbuk tatina l-grazzja li kull meta niġu niltaqgħu miegħek fl-Ewkaristija jew niġu f'riġlejk biex nitolbu. Niġu kif aħna, nħallu d-dawl tiegħek jidħol fil-qalb tagħna. Biex tbiddel ħajjitna biex inkunu verament uliedek biex nitilqu kollox f'idejk, id-batijiet tagħna, ħsibijiet tagħna, d-diffikultajiet tagħna. Ħalli bħala apostli naraw kif int fil-glorja tiegħek. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tqarbina bl-ikel tas-sema mulej tbiddilna fi xbija ta' dak li inti trid turina d-dija tiegħu, it-trasfigurazzjoni glorjuża. Ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Kif tafu il-festa ta' Santa Marija edha wara l-bieb, u għalhekk qed nagħmlu appell il-volontira biex min jista' nhar il-ħamis li ġej fis-7 ta' filgħaxija jiġi jenna biex isir l-aħħar tindejf tas-santwarju. Ma ninsewx li il-Madonna ta' Pinu hija l-Assunta, Marija mtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. U għalhekk imbagħad niċċelebraw din il-festa partikolarment bil-velja tal-Għid tal-Assunta li jissir fuq it-suntier tas-santwarju lejliet Santa Marija. Il-velja tkun immexxija mill-isqof tibda fit-8 sal-10 ta' filgħaxija. Inħeddixkom biex tiġu għal dan il-mument ta' talb hekk sabiħ. Kun hemm fil-bidu it-talb u salmi kif ukoll il-quddiesa tal-Vġili. Dan it-tnejn 14 ta' Awwissu mit-8 sal-10 ta' filgħaxija. U għalhekk il-ħadd filgħaxija, ġifieri 13 ta' Awwissu, min jista' jiġi jenna filgħaxija biex impoġġu s-siġġijiet f'posthom għat-tnejn. Dan ix-xogħol tas-siġġijiet u l-preparazzjoni tat-suntier nagħmluh nar il-ħadd li ġej bħallum 8 ijiem fis-6 ta' filgħaxija. Naħa l-oħra wkoll il-Little Sisters of the Poor jixtiequ jirringrazzjawkom għal ġabra sabiħa li saret il-weekend li għadda li kienet ta' 1456 euro. Fil-waqt li jirringrazzjawkom għal ġenerożità tagħkom iwedukom it-talb tagħhom. Il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.